Artiklu tal-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fuq Sunday Times kompla jixet il-messaġġ partiġjan tal-Partit Nazzjonalista wara l-eżitu tat-Task for Stazzjoni Finanzjarja, l-FATF. Fuq Times, il-Kap tal-Oppożizzjoni kiteb fuq li ju jkun fil-Gvern u f'disajn jum joħroġ lill-Malta mill-proċedura ta' aktar monitoraġġ wara li kienu stess li bat itra li l-FATF qabel id-deċiżjoni ta' din l-istituzzjoni u fija indika li Malta għandha titpoġġa fuq il-lista l-griża. Għal dan il-lob partiġjan reaġixxa fuq il-Malta Today il-ġurnalist analitiku li fil-Vassallo li nota dak li ilu jgħid dan l-aħħar il-Kap Nazzjonalista. Vassallo nota kif Bernard Grech irid jagħtix jifhem li se jsalva d-dinja, iżda mhuwiex kredibbli meta jitkellem fuq kifu jrid joħroġ lill-Malta minn proċedura tal-FATF. Vassallo rimarka li fil-waqt li Bernard Grech tkellem hekk fuq l-FATF, meta ġejna għall-fatti fil-Parlament u l-Oppożizzjoni li jmexxi votat kontra liġi li tagħti iżjed seta' lill-awtoritajiet biex jimponnu sanzjonijiet iżjed effettivi. Din il-liġi rakkomandata anki mill-FATF spiċċat m'għaddietx għaliex kien hemm bżonn il-vot ta' żewġ terzi peress li hija emenda kostituzzjonali. Quddiem dan il-vot il-Prim Ministru kien saħaq li l-Oppożizzjoni ta' Bernard Grech fallet minn test ieħor favur l-interess nazzjonali u ddikjarat vot kontra trasparenza. F'din il-liġi proposta kien hemm inkluż xorta dritt appell jekk wieħed iħoss li sanzjoni imposta mhix ġusta, iżda l-Oppożizzjoni xorta għażlet li ma tivvutax favur. Intant, is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali li dan l-aħħar irrapportaw ir-rebus li qam minħabba l-ingaġġ ta' Chris Pereġin bħala strateġista tal-Partit Nazzjonalista, għalulna kif tal-fazzjoni ta' Adrian Delija qed iżommu paslura mill-istrateġija tal-Kap Bernard Grech li wieħed li se jibdel id-dinja f'disajn jum. Wet minn ġewwa għalilna li l-kap lanqas kien kapaċi jaħtar shadow cabinet f'disajn jum aħseb wara kemm se jagħmel dak li qed jgħid. Dan b'referenza li għall-ħatra ta' shadow cabinet li fuqu qam inkwiet kbir, Bernard Grech ħa 109 tiem mindu tpoġġa kap biex jaħtar wieħed u li fih kważi ma biddel xejn għajr 5 deputati biss li kellhom l-irwol tagħhom mibdul.